talba ġenerali. Family Television estenda x-xandiriet tiegħu u jingħatat aktar attenzjoni id-dramma lokali, kif ukoll programmi popolari li diġa huma stabiliti f'dan l-istazzjon. Fost ħafna naraw l-Avukat Gaudenz Bilokka u l-Praspar tiegħu, Dun Benit li ma tgħaddix ġurnata li ma jinkwetax. Segwi wkoll Miraklu, Saħta fuq l-idi, imħabba mill-ġdid, u l-programm li tant intlaqa' tajjeb ma' komet telespettaturi ma' George li x-xandar kull jum wara nofsinhar. Family Television, l-istazzjon għall-familja kollha. We'll be right back.